standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Ħuti ew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixra din il-qudiesa. Inti triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħniena. Kristu ħnina. Inti l-ħajja li bja ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna drobietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, inti biex teħlisna mis-seta tal-għadu tagħna rrid li ibnek jieħu l-mewt tas-salib għalina. Għatililna għaddejja tiegħek il-grazzja tal-qawmien għal-ħajja b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li għalla miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, wieħed Fariżew jismu Gamaliel mallem fil-liġi u miġjub mill-poplu kollu, qam fis-Senedriju u ordna li lill-Apostli joħorġuhom il-barra għal ftit. Imbagħad qal lil sħabu, irġiel ta' Iżrael, iftħu għajnejkom x'sejrin tagħmlu lil dawn in-nies. Ftit żmien ilu qam Tewda u beda jgħid li hu xi ħaġa u madwar 400 raġel qablu miegħu. Dan qatluh u dawk kollha li kienu marru warajh tferixxu u ġew fix-xejn. Warajh ġie Ġuda il-Galilew fi żmien iċ-ċensiment u ġibed poplu sħiħ warajh. Lil dan ukoll qatluh u xterdu dawk kollha li kienu marru warajh. Fuq dan li ġara issa ngħidilkom, ħallukom minn dawn in-nies u tilquhom, għax dan il-ħsieb jew ħidma tagħhom jekk hi ġejja mill-bnedmin qatt tisfa' fix-xejn. Iżda jekk hi ġejja minn Alla ma jsejħilkomx teqrduhom. Araw li ma ssibux ruhkom li qegħdin teħduha kontra Alla. Imbagħad qagħdu fuq il-parir tiegħu, sejħu lill-Apostlu qudiemhom u wara li tawhom is-swat ordnawlhom li ma jitkellmux fuq l-isem ta' Ġesu. Imbagħad telquhom. Iżda huma ħarġu minn quddiem is-Senedriju ferħana talli ġew meqjusa bħala nies li jistħoq ilhom li jkunu maqdra minħabba l-isem ta' Ġesu. U kuljum fit-tempju u fid-djarhom kienu jgħalmu u jxandru
bla waqfin li Ġesu u l-Messija. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Ħaġa waħda tlabt lill-mulej li nammar fid-dar tiegħu. Flimkien, ħaġa waħda tlabt lill-mulej li nammar fid-dar tiegħu. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Minn min għandi nibża? Il-mulej u l-ken tiegħi quddiem min għandi nitwerwer. Flimkien, ħaġa waħda tlabt lill-mulej li nammar fid-dar tiegħu. ħaġa waħda tlabt lill-mulej, ħaġa waħda nfittex li nammar f'dar il-mulej tul il-jiem kollha ta' ħajti biex nitaxxaq bil-ħlewwa tal-mulej jien nħares lejn it-tempju tiegħu. Flimkien, ħaġa waħda tlabt lill-mulej li nammar fid-dar tiegħu. Nemmen li għad nara t-tiba tal-mulej fart il-ħajjin, it-tama fil-mulej. Żomm sħiħ u qawwa qalbek, it-tama fil-mulej. Flimkien, ħaġa waħda tlabt lill-mulej li nammar fid-dar tiegħu. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu telaq lejn naħa l-oħra tal-Baħar tal-Galilija jew ta' Tiberija. Ħafna nies marru warajh għax raw is-sinjali li kien jagħmel bil-fejqan tal-morda. Ġesu telaq lejn l-għoljiet u għatem bil-qiegħda mad-dixxipli tiegħu. Kien qrib il-Għid, il-festa tal-Lut. Ġesu refa' jnejh lemaħ kotra ta' nies ġie għalih u qal lil Filippu, mnejn nixtru l-ħobż biex dawn ikollhom xieklu. Dan qalulu biex jipprovah għaliex hu kien jaf sejjer jagħmel. Filippu wieġbu 200 dinar ħobż ma jkunux biżżejjed għalihom biex kull wieħed minnhom jieħu xi ftit. Wieħed mid-dixxipli tiegħu Indrij hu xmum Pietru qallu hawn tfajjel li għandu 5 ħobżiet tax-xejr u 2 ħutiet żgħar. Imma dawn x'inhuma għal daqshekk nies. Għedu n-nies bil-qiegħda għal Ġesu. Dik in-naħa kien hemm ħafna ħaxix għalhekk in-nies xi 5,000 raġel għadu bil-qiegħda. Ġesu ħal ħobżiet, ratt il-ħajr u qassamhom lil dawk li kienu bil-qiegħda. Hekk ukoll għamel bil-ħut u kulħadd ħakem ried. Meta xebgħu Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu iġbru l-loqom li baqa' biex xejn ma jinħela. Marru jiġbruhom u mlew 12 qoffa bil-loqom li kien fadlilhom in-nies mill-5 ħobżiet tax-xejr wara li kienu kielu. Għalhekk dawn in-nies meta raw dan is-sinjal li għamel Ġesu qalu dan hu tassew il-profeta li għandu jiġi fid-dinja. Imma Ġesu meta ntebaħ li kienu ġejjin biex jeħduh bil-fors, ħalli għamluh sultan, reġa' warrab waħdu lejn l-għoljiet. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Hawn tfajjel. Meta f'din il-ġrajja kollha naraw dawk l-eluf ta' nies hemmhekk. U Ġesu qed jara kif se jagħmel biex jitmhom. U jiġi wieħed mill-appost li Indriju jgħidlu hawn tfajjel, issa tidher xi ħaġa ta' kuntrast. Ma dak il-kobor kollu hemm xi ħadd żgħir. X'jista' jagħmel dan biex jgħin fis-soluzzjoni tal-problema li kellhom.
li dawk in-nies kellhom bżonn xi jieklu u Ġesu jagħtihom. Tfajjel jgħidlu li għandu 5 ħobżiet tax-xejr u 2 ħutiet żgħar u stess jgħidlu dawn x'inhuma għal daqshekk nies. U veru, ir-reazzjoni anke ta' min jaqra jgħid dan ngħid jiena għaliex qallu bih ta' tfajjel. Imma Ġesu xi jagħmel? Ġesu rrid li dawn in-nies ikollhom xi jieklu. U għall-bidu qal lil Filippu wieħed mill-Apostli mnejn nixtru l-ħobż biex dawn xi jieklu. Sadana kif jgħid l-Evanġelu stess qalulu mhux għax verament rrid li dawn imorru jixtru hawnhekk kienu fuq l-għolja kien hemm dawk in-nies kollha minn fejn se jixtru dan il-ħobż kollu, l-ikel kollu u iridu wkoll spiża kbira. Imma meta dan indri ppreżentalu lil dat tfajjel żgħir b'5 ħobżiet u 2 ħutiet. X'jagħmel Ġesu? Seta' qallu Ġesu isma' u dawn x'inhuma? Ħallih ħajgawdihom. Dan forsi li se tagħmlu ommu jgħod igawdihom u forsi sħabu. Imma Ġesu ħall ftit ta' dan u bidlu fikel biżżejjed għal ħafna għall eluf ta' nies b'mod li mhux biss kielu biżżejjed imma kellhom ukoll iż-żejjed il għaliex kellhom 12 qoffa żejda wara li kielu. Jiġifieri Ġesu ħa il-ftit ta' dan li kien lest li joffrih u minnu għamel xi ħaġa li kienet tajba għal ħafna u b'abbundanza. U dan huwa l-ikbar messaġġ li jagħtina Ġesu permezz ta' dan il-miraklu. Kultant nieqfu fuq il-miraklu kbir li saru verament, miraklu kbir. Bħal mamlu wkoll dawn in-nies illi għax għamel dal-miraklu għalu dana ħalli immorru nagħmluh sultan. U għalhekk Ġesu għarrab wara l-miraklu, reġa' għarrab waħdu. Imma l-iktar importanti mhuwiex il-miraklu fih innifsu, imma l-messaġġ li jagħti Ġesu permezz ta' dan il-miraklu li hu verament Alla li jipprovdi, Alla li jaħseb kulħadd, imma wkoll li Alla li jrid il-ftit li nistgħu nofrulu biex minnu jagħmel xi ħaġa ta' ġid għal ħafna. U dan huwa messaġġ li jgħod mhux biss għal affarijiet materjali bħalma hawnhekk kellu 5 ħobżiet u 2 ħutiet, imma jgħod tal-ħajja kollha tagħna. Li aħna Ġesu jrid dak li nistgħu nagħmlu anki jekk jidher ftit. Kultant ngħidu dak li nistgħu nagħmlu ta' ġid ikun jisu qatra f'oċean. Ġesu jridu dan. Ġesu jrid li aħna nofrulu il-ftit li nistgħu nagħmlu u bil-qawwa tiegħu jibdlu f'xi ħaġa ta' ġid għal ħafna. Kemm huwa dan messaġġ sabiħ għal ħajja tagħna. Kull fejn inkunu. Il għaliex tista' tkun fil-familja, pereżempju, l-ġenituri jgħidulek isma' qed nagħmlu li nistgħu għal uliedna maħdejn l-influwenzi kollha li hawn x'nistgħu nagħmlu aħna. Ġesu jrid il-ftit jew dak li jidher ftit għalik li tista' tagħmel toffriulu tgħidlu mulej issibdlu dan f'xi ħaġa ta' ġid għal ħafna. U nindunaw ħaġa sabiħa ħafna li l-ħajja tal-Knisja mimlija hekk. Mimlija bl-isforzi ta' nies mill-aktar sempliċi tal-ħajja ordinarja illi għax jagħmlu dak li jagħmlu bil-qalb u joffruh il-mulej minnu jagħmel xi ħaġa ta' ġid għal ħafna. U nindunaw
Illi Ġesu hekk jaħdem dawk li huma ċkejknin, dawk li huma umli. Min jaħseb li xi ħaġa, u din naraw anki meta nħarsu lejn dak li qed jiġri fid-dinja, min jaħseb li xi ħaġa li se jiddomina l kulħadd. Iċ-ċansis kbir huwa li jew taġbita kbira. Il għaliex il-mulej jaħdem permezz taċ-ċokon, permezz tal-umli u minnu jekk tkun lest inti li toffrilu b'fiduċja kbira fih u jagħmel xi ħaġa taġita l-ħafna. Jew nitolbu l-mulej biex f'qalbna ikonna dejjem din l-aħbar is-sabiħa li jagħtina hu li dak li nagħmlu nagħmluh bil-qalb u nagħmluh sew, nofruh lilu u ngħidulu issa f'idejk mulej biex l-isforzi tagħna inti tibdilhom u jkunu taġita l-ħafna. Resqu tal-bit tagħna lill-Alla nagħmlu dan fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kun mulej mal-Knisja tiegħek, għina biex tkompli twassal l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem nofrulek l-isforzi tagħna li ħafna drabi huma sforzi dgħajfa li minnhom inti però tista' toħroġ xi ħaġa taġita l-ħafna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-Papa Iljun fil-vjaġġ apostoliku li qed jagħmel bħalissa fil-pajjiżi fl-Afrika mulej jkompli jgħinu biex iwassal il-kelma tiegħek bla biża' bil-kuraġġ kollu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-paċi fid-dinja, għal-paċi fil-pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied għal dawk kollha li huma vittmi tal-mibeda, tal-vjolenza, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulejna biex dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà hemm ħajja umana sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew il-ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem u lejl qaħħu fiħdanek għat il-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmlek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazzan kollha tiegħu. Ħen mulej għall-familja tiegħek u ilqa' l-offerta li qiegħda tagħmillek għatija l-għajnuna għall-ħarsien tiegħek biex ma titlifx il-grazzi li qalet u tasal għall-lejna ta' dejjem fis-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq.
Sewa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda f'ferħa akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie issagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna u qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġu lek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mat-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddi tiegħek minn hemm ma jistħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Qadsa u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostoli qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għammeli magħhom infaħruk u nżebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dubietna bħal ma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek.
għat jaslim u laqda li jintrit fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-dikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Xerred dejjem u lejħni nagħtijek fuq dawk li inti salvajt u żommhom taħt il-ħarsien tiegħek, biex dawk kollha li nfdew bil-passjoni ta' ibnek jibqgħu iġarbu l-ferħ tal-qawmien tiegħu u li jgħixu jis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil hinn minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibgħatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu jkun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt
Din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li jitħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Nofru dan ir-rożarju llum għal dawk li qegħdin iħejju ruħhom għas-saċerdozju u nofru għal aktar vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna jina waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobita ħarisna minna tal-infern u ġeneral kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-or ta' Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missina ninti fis-smawiet għaddes ismek tiġi saħt natik ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpierek kif rotta ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpierek kif rotta ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpierek kif rotta ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpierek kif rotta ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpierek kif rotta ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpierek kif rotta ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpierek kif rotta ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpierek kif rotta ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpierek kif rotta ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpierek kif rotta ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li jisma' talb tagħna dak it-twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubitna ħarissa minna tal-infern u ġeneral kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Mis-sena li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saħt natek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen.
Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santo. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twelet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrina d-dobietna ħarissa minnar tal-infern. Kull ġeneral kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sien Ġesu Kristu kien inkorunat bix-xewk. Mis-sirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrilna dobietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek kifrotta ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima, orina l-intijomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrina dubietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru ta' tbatija meta Sinja Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-intijomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrina dubietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħammis misteru ta' tbatija meta Sinja Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina met-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina met-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina met-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina met-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina met-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina met-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-intijomna li jisma talbtana dak it-twilet talina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrina dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera l-bħkolla u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana, slim għalik. Li l-ek najtu għalli xaħna t-turufnatu li teva, li l-ek netnidu għahna li nibku norfu f'dan l-witta dmuħ. Ija mel-avukata tana, dawa lejna dak najnin tijek tal-ħnina, urina, wara dan t-turufnament il-ġesu frott imbirek ta' ġuftijek, u ħanina u pio ħelwa Verġi Marija. Skont il-fema tal-Papa missina li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi sartnatek ikun li tritint kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dobietna bħalma naħfru lil-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina met-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulejn mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddisa Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Bil-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Bit-tama. Itlob għalina. L-iżjed safja. Itlob għalina. L-iżjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Blateba. Itlob għalina. Li tistoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara.
itlob għalina, Sultana tal-Anġli, itlob għalina, Sultana tal-Patriarki, itlob għalina, Sultana tal-Profeti, itlob għalina, Sultana tal-Apostli, itlob għalina, Sultana tal-Martiri, itlob għalina, Sultana tal-Konfessuri, itlob għalina, Sultana tal-Verġni, itlob għalina, Sultana tal-Qaddisin kollha, itlob għalina, Sultana mnissa minn l-ewwel teba', itlob għalina, Sultana mtella s-sema, itlob għalina, Sultana tal-Rosario Mqaddes, itlob għalina, Sultana tal-Familja, itlob għalina, Sultana tal-Paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa Malla, biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddija tiegħek mulejna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġu tħol għalina fit-taqbida, kun intlajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju, irrażnu għalna nitolbuk bil-ħerqa, intlawu fost it-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infel ix-xitan u l-ispirti eżena l-oħra li jġerru fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp Slimalik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija, li l-ekalla f'dalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddis Ġusepp ikun missiera lina wkoll mexxina fi-triq tal-ħajja, għalna grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Pawl Missierna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Dio Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li reħpetinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Parakletu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlok glorju s-saħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Ġusepp Arus kastismu tagħha, imbirek Alla Franġu l-qaddisin kollha tiegħu.